se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal membri mejtin tal-familji ta' Bone u Żammit. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa u umli Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares mulej il-Knisja tiegħek bil-għajnuna tal-Apposti. Kif inti bil-ħidma tagħhom bdiet taraf lilek, hekk ukoll bit-talb tagħhom titqawwa dejjem fil-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb tal-Makabin. F'dak iż-żmien, Elazar, wieħed mill-ewlenin fost l-iskribi, bniedem imdaħħal fi żmien, raġel iġib l-eksoduzzjoni, kienu qegħdin iġaluh jiftaħħalqu bil-fors biex jiekol il-laħam tal-majjal. Iżda hu għażel mewt ta' ġieħ minflok ħajja ta' għajb. Beżaq il-laħam u minn rajħ resaq lejn il-kavalett. Kif għandhom jagħmlu dawk li għandhom il-kuraġġ li jiċċaħdu minn dak li ma jiswix wieħed imduq, imqar għall-imħabba naturali ta' ħajtu. Dawk li kienu mqabdin li jagħmlu din l-ikla tas-sakrifiċċju kontra l-liġi billi kien ilhom żmien twil jafuh, warbuh fil-ġenb u bdew aħajruh iġib hu stess laħam li jkun jista' jittiekel u jħejjih hu stess. Imbagħad jagħmel ta' birruħu qiegħed jiekol il-laħam tas-sakrifiċċju skont l-ordni tas-sultan. Jekk jagħmel hekk jeħles mill-mewt u jkun itrattat tajjeb minħabba l-ħbiberija tagħhom minn żmien twil. Imma hu ħa deċiżjoni nobbli tixraq l-snin tiegħu lid-dinjità kbira ta' xjuħitu bil-bjuda ta' xaru u lis-safa ta' ħajtu sa minn tfulitu. Imma fuq kollox deċiżjoni li kienet taqbel mal-liġi qaddisa mogħtija minn Alla stess. Bla terf ta' żmien stqar x'kien u qalilhom li jistgħu jibgħatuh lejn art l-imwiet. Ma jixrax qalilhom li snin tagħna li nimxu b'wiġbieħor biex imbagħad ħafna miż-żgħażagħ jaħsbu li Elazar ta' 90 sena qaleb għal mal-barrani. U huma imbagħad minħabba l-wiġbieħor tiegħi u l-ġibda għal daqsxejn ta' ftit ħajja oħra jintilfu u jiena niġbed fuq xjuħiti l-għajb u s-saħta. Imqar jekk għal issa neħles mill-kastig tal-bniedem, ma nistax naħrabhom minn idejn dak li jista' kollox, sew jekk nibqa' ħaj u sew jekk immut. Jekk issa ta' raġel li jien nagħti ħajti ikun qiegħed nuri li jiena den ta' xjuħiti u nħalli żgħażagħ eżempju sabiħ ta' kif għandhom minn rajhom imutu qalbina għal ġieħ tal-liġijiet qaddisa. U dak il-ftit qabel kienu tħassruh, issa ħraxu miegħu għax dan id-diskors tiegħu derilhom li kien ġenn. Imbagħad meta wasal biex imut, taw ħiswat tnietu qal. Il-mulej li għandu erf qaddis jaf li jiena stajt neħles mill-mewt u li qed inġarrab taħt iswat u ġeħ tal-biża' f'ġismi, imma fruħi qiegħed insofreħ bil-qalb minħabba il-biża' tiegħu. Hekk b'dan il-mod għadda minn din il-ħajja u ħalla b'mewtu mhux biss liż-żgħażagħ imma wkoll il-kotra l-kbira ta' ġensu eżempju ta' qlubija u tifkira ta' qawwa. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien il-mulej u dak li jżommni. Kemm kotru mulej l-edewwa tiegħi, ħafna huma dawk li qamu għalija, ħafna huma dawk li jgħidu fuqi, m'hemmx salvazzjoni għalih falla flimkien, il-mulej u dak li jżommni, imma int mulej tarka madwari, inti l-ġeħ tiegħi, inti terfali rasi,
jiena bleħenoli il-mulej insejjaħ u weġibni mill-olja imqazza tiegħu flimkien, mulej u dak li jżommni. Immur nimtet u norqod u inqum għax il-mulej jżommni. Ma nibżax mill-poplu sħiħ li jinġema madwari kontrija flimkien, il-mulej u dak li jżommni. Inqumu bil-wifqa. Alla ħabna u bat il-libnu biex ikun ta' tpattija għadnu bitna. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-qudiem u xxabbat ma' siġda tat-tin selvaġġ, għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq qallu Zakkew isa inżel minn hemm, għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-koll bdew igengmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej, ara mulej, nofġidi se nagħtih lill-foqra u jekk kien qarraq b'xi ħadd irrodlu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu, f'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni. Għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abraham, għax bin il-bniedem ġej jfittex u jsalva lill-mitluf. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-tifkira tal-lum. Il-bieraħ bdejna naqraw siltiet mill-kodba tal-Makkabejn. Illum għandha din l-istorja ta' Elazar. Dan ir-raġel xieħ ta' 90 sena, magħruf minn kulħadd, u li il-pressjoni pagana kienet qed iżżija l-bieħ ara biex jibdel ir-reliġjon, biex jikser il-liġijiet ta' missirietu, biex imur kontra l-liġi tal-Alla. Kif qedna l-bieraħ, kif rajna l-bieraħ ukoll, daħlet mewġa ta' sekularizzazzjoni, il-poplu Ludi irid jissieħeb ma' popli oħrajn pagani u speċjalment mal-Griegi u dan beda jdaħħal ħafna drawwiet. Imma Elazar ma jaqax għal kompromess. Illum dil-kelma ma tantx għadna nsemmuha imma naqgħu fiha spiss. Il-kompromess. Inċedi ftejt nagħlaq ftit ħajnejja biex anke dak li hu ħażin jibqa' dej. Ara, u d-dinja għandha sena kbira biex iżżija l-bina. Id-dinja ma tużax mill-ewwel il-persekuzzjoni. L-ewwel bħal mamlu ma' Elazar. L-ewwel ħafna żjejl, ħafna wieħed sbieħ. Hekk tagħmel id-dinja magħna. U aħna naqgħu fil-kompromessi u dak li hu abjad ma nibqgħux ngħidulu abjad u dak li hu iswed ma nibqgħux ngħidulu iswed. Kemm jiġrilna hekk fil-ħajja. Is-silta tal-Vanġellu tal-lum. Ġesu kien għaddej mit-toroq ta' Ġeriko, il-bieraħ rajnieh ifejjaq lil dak l-ama ta' Ġeriko, u llum Ġesu jidħol għand wieħed li kien midneb pubbliku, pubblikan, għand Zakkew. Dan Zakkew kien il-kap tal-Pubblikani,
Il-Pubblikani kienu konsidrati bħala nies mhux biss midinba imma tradituri tal-pajjiż. Kienu sinjuri kbar, kienu jisirqu. Kienu ix-xhieda tagħhom laqas kienet toqgħod fil-qorti. Kienu l-abbandonati. It-tradituri tal-pajjiż. U Ġesu imur jiekol għandu. Inżel minn hemm qallu. Imma nnotaw ftit, ix-xewqa ta' dan Zakkew li jara lil Ġesu. Kieku jkollna ftit minn din ix-xewqa ta' Zakkew li naraw lil Ġesu, li niltaqgħu ma' Ġesu ta' bilħaq. U Ġesu ma baqax għaddej, Ġesu ma jenax ruħu mill-folla li kien madwaru. Ħares il-fuq. Għallu Zakkew isa inżel minn hemm. Għax illum jaħtieġ li noqgħod għandek. U n-nies jiskandalizzaw ruħhom. Dan Ġesu kif imur jiekol għand il-midinbejn pubbliċi bħal dan. Imma Ġesu jispjega għaliex. Bejn il-bniedem ġej fittex u jisalva lill-mitluf. Ġesu ma qatax qalbu minnu. Ġesu ma kkundannax. Ma keċċieħx. Ma warbux kif kienu jagħmlu l-Fariżej ta' żmienu. Anzi, irkupraħ, salvaħ, introduċih, inserih fis-soċjetà, fil-komunità. Ara ftit, kemm kellu qalbu nadifa dan il-Pubblikan. Għallu nofġini sena teħli l-foqra u jekk kien qarraq b'xi ħadd inroddilu għal 4 darbit iżjed. Ara l-konverżjoni kemm kienet kbira. Ħanitkellma fuq it-tifkira tal-lum. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira. Ftit ilu ċċelebrajn fid-9 ta' dan, iċċelebrajna l-festa tal-Bażilika tal-Lateran. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' żewġ bażiliċi oħra. Mhux daqshekk importanti. Il-Bażilika ta' San Pietru ġewwa Ruma u l-Bażilika ta' San Pawlo fuori l-Mura. Mbagħad Santa Marija Maġġore niċċelebrawha darb'oħra fil-5 tax-xahar ta' Mejju. Ara ftit. Illum qed infakru dan il-Bażilika ta' San Pietru ħanibda minn din. San Pietru kien bnija Kostantinu fuq il-qaba ta' San Pietru. Sawa, fil-seklu 4. Imbagħad din il-Knisja marret lura u fis-seklu 16 inbniet il-Bażilika ta' San Pietru li nafu llum. Jekk xagħat jinżel fil-kripta ta' San Pietru llum isejb il-pedamenti tal-Knisja l-antika mibnija minn Kostantinu. Ara, naturalment il-Bażilika tal-lum, San Pietru llum huwa ikbar, ħafna ikbar minn daqshekk, imma qatt baqa' il-pedamenti tal-Knisja antika. Din il-Knisja ġiet ikkonsagrata mill-Papa Urbanu bħall-lum. Ara bħall-lum, fit-18 ta' Novembru tal-1626. Il-Bażilika ta' San Pietru hija tirrappreżenta il-Patriarkat ta' Kostantinopli. Il-Patriarkat ta' Kostantinopli. Il-Bażilika ta' San Pawlo fuori l-Mura wkoll kienet mibnija minn Kostantinu. Għamlet żmien tajjeb kienet fuq il-qaba ta' San Pawl, fejn kien hemm il-Martirju ta' San Pawl, u fis-sena 1823 għal xi raġuni jew oħra ħadet id-nar u nqerdet ħafna minnha. 1823. Imbagħad irranġawha u bħal fl-10 ta' Diċembru tal-1854 il-Papa Piju IX reġa' konsagra. Dakinhar kien hemm ħafna kardinali, ħafna sifijiet, ħafna qassisin. Għax kienet id-data l-10 ta' Diċembru 1854 kienet meta l-Papa ipproklama id-domma tal-Kunċizzjoni. Ara,
kienet festa kbira. Din il-Knisja ta' San Pawlu fuq il-Mura hija tirrappreżenta l-Patriarkat tal-Eġittu. Nitolbu l-mulej biex iżomm idej fuqna u jagħtina li ngawdu l-preżenza tiegħu fostna. Aħna niċċelebraw illum it-tifkira tal-konsagrazzjoni tal-Bażiliċi ta' San Pietru u ta' San Pawl ġewwa Ruma, nitolbu lil Mulej Ġesu li twaqqaf il-Knisja tiegħu fuq is-sisien tal-Apostli u tal-Profeti. Mulej inti sikkitt il-qilla tal-baħar imqalleb biex id-dajsa li fuqha kienu l-Apostli ma tereqx. Eħles il-Knisja tiegħek minn kull taħbejt wagħti qawwa u saħħa lil qaddej tiegħek il-Papa l-jum nitolbu. Ismana? Mulej inti fil-provvidenza tiegħek tal-ħaġeb bagħtilna lil San Pawl biex ixandilna l-fidi nisranija. Wettaqna bil-grazzja tiegħek biex dejjem inħallsu l-wirt għażiż tal-fidi nisranija li ħallilna missiena San Pawl nitolbu. Mulej inti tajt il-kuruna tal-glorja lil San Pietru u lil San Pawl wara li temmew il-ġirja tagħhom f'din id-dinja. Agħti l-kuruna tal-glorja lil qaddejja tiegħek il-familjari ta' Bone u Żammejt u lil dawn kollha li f'din l-art kienu ministri tiegħek u amministraturi tal-misteri qaddisa nitolbu. Mulej wara li qont mill-iwiet inti dert lil San Pietru u wrejt minn int lil Sawlu. Dawwalna bid-dija tad-dawl tiegħek biex bla biża' dejjem nisqarru li inti Kristu Ibn Alla l-Ħaj nitolbu. Nitolbuk Mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina li nkunu sodi bħal Elazar fl-ewwel lezzjoni tal-lewm, ma nagħmlux kompromessi mad-dinja mal-ħażen u nkunu nixbħu xi ftit lil Zakkew li wera tant ħeġġa biex jiltaqa' miegħek nitolbu. Nitolbuk Mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu b'mod speċjali għal dawk li llum se jżuru dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbu wkoll għall-morda, anke għas-saċerdoti morda, u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk Mulej tagħtina l-paċi tiegħek kemm għandna bżonn il-paċi fid-dinja u nitolbuk tagħtina x-xita fejn jidha faqta ħalli għadna ma tċaħħadniex mill-frott tagħha nitolbu. Mulej Ġesu Kristu Ibn Alla l-Ħaj, għamel li dejjem nimxu fuq il-twissijiet u t-tagħlim tal-Apostli tiegħek San Pietru u San Pawl biex noġbuk bl-imġiba tagħna u naqduk fis-sliem. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem.
Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej aħna għaddejja tiegħek nofrulek dawn id-doni biex tagħtina l-grazzja li nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-verità tiegħek u nżommuha bla mittiefsa kif għaddewwielna l-Apostli San Pietru u San Pawl bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Inti rajta dejjem ma tħallix weħedha l-Knisja tiegħek imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħaresha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġġuha dawk stess li jint qiegħed fuqha bħala rajja f'isem Ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jgħaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarra mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-familjari ta' Bone u Żammejt li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawwa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben talla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Il-ħidma tal-Ispiritu Santu għajtħajl id-dinja. Dan il-ġisja qudiem għat-testija. Eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażen. Żommi dejjem fidillejna. Tħallini qatt nferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li neħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħares għall-ħajja ta' din.
Qegħdin fix-xahar ta' Novembru, x-xahar tal-Erbieħ, ejjew bil-wieqfa u bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien dik it-talba sabiħa. Sinjorati lill-Erbieħ id-dawl ta' dejjem u l-mistrieħ. Sinjorati lill-Erbieħ id-dawl ta' dejjem u l-mistrieħ. Sinjorati lill-Erbieħ id-dawl ta' dejjem u l-mistrieħ. Nitolbu. Għamel mulej li l-poplu tiegħek imwettaq bil-ħobs tas-sema, jifraħ bl-apposti San Pietru u San Pawl li inti tajtomna biex imexxuna u jħallsuna bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta Vamarijiet lill-Madonna li talbet hija stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek imbierak inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.